Ħanibdew. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll.
kemm hi xi ħaġa sabiħa eżjes, partikolarment inta kollha li qegħdin isegwuna fuq il-mezzi soċjali jew permezz ta' Shake Television, kemm hi xi ħaġa sabiħa li nintebħu b'din it-tislima tal-mulej fil-bidu ta' ġimgħa ġdida. Il-mulej qiegħed magħna. Il-mulej għandu ħarsa ta' imħabba għalina. Il-mulej jagħtina dak kollu li huwa meħtieġ. U għalhekk huwa wkoll jistedinna biex aħna nikkoperaw miegħu billi nsiru nixbħuh u nxerdu l-imħabba kif hu ixerridna fuqna. U għalhekk fil-bidu ta' din il-laqgħa tagħna miegħu ejjew inresqulu il-fraġilità tagħna. Ejjew nitolbuh jaħfer il-ħtijiet tagħna. Inti l-mibgħut tal-missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu li ma bżajtx terfa' fuqek id-dnub tagħna. Kristu ħniena. Mulej, inti timla l-qalb bil-paċi tiegħek ta' dawk kollha li jsibuk. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Nitolbu. U Alla, inti iġġeddet id-dinja bis-sagramenti tiegħek tal-għaġeb. Għamel li l-Knisja tikseb kull ġid minn dawn il-mezzi tal-ħajja ta' dejjem u li qatt ma tkun nieqsa mill-għajnuna tiegħek għal ħajja ta' issa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Arani, se noħloq smewiet ġodda u art ġdida. Ma jiftakarx iżjed li moddi, f'moħħat aktar ma jiġi. Imma għad jifirħu u jaqżu bil-ferħa għal dejjem minħabba f'dak li għad noħloq jien. Arani, se noħroq Ġerusalem għalena, il-poplu tagħha għal-ferħ. Jien nifraħ b'Ġerusalem u nitaxxaq bil-poplu tiegħi. Ma jinstemax aktar fija leħen il-biki, lanqas leħen il-niket. Ma jkunx hemm iżjed fija tarbija li tgħix ftit jiem, lanqas xieħ li ma jimtelix bl-omur. Għax iż-żagħżugħ imut ta' 100 sena u ta' 100 sena ikun il-midneb meta jieħu l-kastik. Huma qed jibnu djarhom u jagħmru fihom, iħawlu d-dwieli u jieklu frotthom. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. U ma ferraħx li dewwa tiegħi bija. Mulej, tellajt li mill-mewt ir-ruħi. Ħlisni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Ngħidu, nolli mulejk għax erfajtni. Għannu lil mulej, ħbib tiegħu. Faħru l-isem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum mis-saħna tiegħu, iżda għomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi lajjat ta' ferħ. Ngħidu, nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija. Kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi,
infaħrek għal dejjem, ngħidu, nollik mulej għax erfajtni. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Fitxu l-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu telaq mis-Sammarija lejn il-Galilea, għax Ġesu stess xehed li l-profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galilea, il-Galilejn laqgħuh tajjeb billi l-koll raw kull ma kien għamel f'Ġerusalemm f'jum il-festa, għax huma wkoll kienu marru għall-festa. U ġara ġie f'Kana tal-Galilea fejn kien biddel l-ilma fl-imbit. Issa Kafarnaum kien hemm uffiċjal tas-sultan li kellu lill-ibnu marit. Meta sema li mill-Ludija Ġesu kien ġien il-Galilea, mar għandu jitolbu jinżel u jfejjaqlu lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu qallu, jekk ma tarawx sinjali u iġubijiet, ma temminux. Qallu l-uffiċjal, inżel mulej qabel ma jmut li jittifel. Qallu Ġesu, mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu u telaq. U hawn nieżel iltaqgħu miegħu il-qaddejja tiegħu u qalulu ibnek ħaj. U staqsihom x'ħin kien meta beda jaqleb għall-aħjar u huma qalulu il-bieraħ fis-seba' sija telqu id-deni. Il-missier intebaħ li dak kien il-ħin meta Ġesu qallu ibnek jgħix u emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor, it-tieni wieħed li jagħmel Ġesu meta ġie il-Galilea mill-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Interessanti il-Vanġelu tal-lum eżies għaliex jerġa' mill-ġdejt San Ġwan hawnhekk qegħdin naqraw fir-raba' kapitlu. Ma ninsewx li t-tieni kapitlu San Ġwan jagħtina r-rakkont tat-tieġ ta' Kana. Il-familja li qed jispiċċiela l-inbejt tal-ferħ. Imma għal dak l-invejt ta' Marija għamlu li jgħidilkom u jerġgħu jakkwistaw il-ferħ mixtieq bil-miraklu tal-inbejt. San Ġwan ma jsejjaħlux miraklu, kif jekk intbaħtu anke dan il-fejqan ta' dan it-tifel, imma jsejjaħlu sinjal. Ħafna drabi aħna eżies impoġġu lil Alla ħanuża kelma goffa qisu xi saħħar li jagħmel il-maġiji. Imma San Ġwan irid jidħolna jenna nidħlu aktar fil-fond lejn xi jfisser dak li aħna ngħidu miraklu ta' Alla. Ifisser huwa sinjal ta' Alla. Alla bdejn il-ġrajja fil-ħajja tiegħek irid jagħtik sinjal, irid iwassallek messaġġ. U dan jotta għalina wkoll. Araw infatti San Ġwan jgħid dan kien sinjal ieħor, it-tieni wieħed li jagħmel Ġesu meta ġie il-Galilea.
Forsi tajjeb li jiena u int il-kol kemm aħna nistaqsu dan li qegħdin ngħixu bħalissa anke din l-istess pandemija x'sinjal qed jurina l-mulej? X'irid jgħidilna? Il-mulej ma jagħmilx is-sinjali biex isawwat lill-poplu tiegħu. Imma kull sinjal ta' Alla huwa għal ġid tal-bniedem. U kif rajna hawnhekk dan ir-raġel għax sempliċement emmen ibnu fieq. Kien għadu lanqas wasal id-dar meta jsir jaf li jibnu fieq għax il-qaddija mimlijin bil-ferħ imorru jiltaqgħu miegħu u jgħidulu li jibnu qed jgħix inwa mfejjaq. Il-mulej Ġesu Eżies tgħid qiegħed jgħidilna biex aħna wkoll nemmnu. Tgħid qiegħed jgħidilna biex aħna fil-ħajja ta' kuljum insibu ċans aktar għalih, inħalluh jidħol f'qalbna. Dan li jrid minna. Jew nitolbuh biex ifejjaq il-familji tagħna, ifejjaq lil kull wieħed u waħda minna mill-għerq ta' kull marda. U tafu x'inhu l-għerq ta' kull marda? L-għerq ta' kull dnub? L-egoiżmu tagħna. Meta jien naħseb biss għalija nnifsi, naħseb biss għal rasi u ma nagħtix każ tal-oħrajn. Ejjew nitolbuh din il-grazzja biex aħna nkunu nies bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li ju ċeħed fuqna, irċivejnieh fil-mamudija, irċivejnieh fil-griżma tal-isqof. Dak l-Ispirtu Santu jatina il-qawwa u id-dawl li naqraw ta' kuljum is-sinjali ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ejjew aħna wkoll bħall-uffiċjal tal-Galilea li jersaq lejn Ġesu u ressaqlu it-talba tiegħu, inresqu lil mulej Alla it-talb tagħna u nitolbuh tassew biex jatina din il-ħajja ġdida fl-ispirtu tiegħu u ngħidulu mulej ġeddidna bl-ispirtu qaddis tiegħek. Mulej ġeddidna bl-ispirtu qaddis tiegħek. Nitolbu għal katekumeni u katekisti biex jiffurmaw ruhom bil-għajnuna tal-kelma u hekk ikunu dawl għal ħuthom. Nitolbu mulej ġeddidna bl-ispirtu qaddis tiegħek. Għal dawk kollha li huma responsabbli mill-paċi fost il-ġnus biex jikkoperaw miegħek fil-bini ta' art ġdida li fija s-saltan il-paċi u l-imħabba. Nitolbu ġeddidna mulej bl-ispirtu qaddis tiegħek. Nitolbuk mulej għal morda kollha tagħna, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet u kemm dawk li jinsabu fid-djar tagħna, għal professjonisti, għat-tobba, n-nurses, għal dawk kollha li jduru bihom biex il-mulej jimlijom bil-fidi, bil-kuraġġ u bil-qawwa. Nitolbu mulej, nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija ħatkun Marija li mill-ġdid tnissililna il-kelmiet għamlu kull ma jgħidilkomu. Jalla mulej nitolbuk biex il-familji tagħna jarfu jaqraw is-sinjali tiegħek, jarfu jilqgħu il-kelma tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna.
Mulej Alla tagħna, sawwab fina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nimxu skont il-preċetti tiegħek u nħarsu bil-fedeltà il-kmandamenti tiegħek bi Kristu Siedna. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lejk mulej nollu lub na jismana, għalix fiki tamajna finnike. Hennalina mulej, hennalina. Sovenin midnubit tal-imoti, nitolbuk trot il-mafra għal-sara. Hennalina mulej, hennalina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Artiġiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex niksbu l-frott tas-sagrifiċċju li nofrulek, ħalli f'din il-ħajja ninħelsu mill-ġibdiet ta' dnub u niġġeddu bil-ġdid bil-ħajja tas-sema. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna il-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru il-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja,
għax bis-salib u bil-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jent trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu fid-djarkom il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu. ma jien xejn mulej, għax mitrab jien tnissilet, imma inti tħobni u għalija intmit. Taħt is-salib nistabi
libi teja, nitħolbok misli din qalbi, din hobbok imla din ħajti, mulejja tijek jien, kolni kem jien. Jew issa flimkien namlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej jatuna il-ħajja, iġedduna u iqazzuna u jwasluna fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus jedna. Kejjew ngħidu 3 Avamarijiet lill-Omna Marija u impoġġu il-morda tagħna, partikolarment dawk li hemm fil-familji, fid-djar. Hekk il-Vanġelu tal-lum rajna lil Ġesu jidħol mill-bogħod fid-dar ta' dan l-uffiċjal u jfejjaq lill-ibnu. Ejjew nresqu il-morda li għandna fl-isptarijiet tagħna. Ejjew nitolbuh biex aħna wkoll nikbru fil-fidi tagħna kif dejjem kienet sħiħa il-fidi ta' Marija. U għalhekk ngħidu flimkien, sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Komplu għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, come tana l-maltin, għafdarek ġejnaħna, għaxin ftit il-qana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek herqana, ġejnaħna nitolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.